Mela, nilqawkom lura l-aħħar parti tal-programm NTM u Roberta. Aħna wieħed mill-mistednin li ġili kien ikollna kien Matteus Grasso. Llum anka f'dan l-aħħar programm x'aqna nagħmlu kollegament miegħu wkoll. Kemm biex nirringrazzjaw, kif nirringrazzjaw il-daw kollha li ġili kienu mistiedna li kienu anka dejjem malli inċemplu l-om jikkoperaw maħna u jiġu f'dan il-program u anka jtuna l-kontribut tagħhom. Imma Matteus anka fil-bidu kienet jtina ħafna pariri għadu, jtina pariri spirana naqra pozittivita u kolli korna bżon fil-bidu tal-ġimgħa speċjalment u l-lum jgħatmana u kolla volja festa. Matteus, kif int? Permezz ta' Skype. Tajjeb ħafna. Intom orajt? Tajbin. Matteus jina għax dal-paroli il-lum jgħatawnek biex najlek isma' il-ġlek. Għetina laqlu. Niftakar? Għetina laqlu. Tista ma nafek. Issa saqsini xek kabbarċ il-ġlek jew tlifċ il-kilos. Imma xaħġa li għandek tkun tafi illi f'6 xhur jina rajtu kemm il-darba jagħmel hekk. Program sieħ jagħmel hekk. Allura issa naħseb kiber miegħi, fimt? Jista' jkun ġifieri illi bl-għajja naqas ħafna. L-għajja naqsitu. Dika waħda, issa mandu l-ebda skuta, Roberta, xiek vera qed jgħid li l-aħħar programm u allura għandu ktar free time. Proset. Inqatu għandu skuta li mandu. Proset. Ekku. Minna rit-tnejn. Ħaniprofa nżid. Qed nipprova ta' nagħmel ġirja l-emmulaw, 8 minuti futbol l-emmulaw. 8 minuti futbol. Jekk tajt nifsi li nagħmel. Please, no. Normalment. Il-kelma niprofa deġajja xaħġa illi imma xanna namlu biex nimmotivaw ruħna anka f'isħana. Fejbien, trid inti tħoss u tajt, imma l-importanti li tħoss illi huwa bżonn. Jiġifieri, inti tistrealizza pereżempju tajt jiena jekk mhix ħa nagħmel xi ħaġa issa, għax huwa bżonn li nagħmel xi ħaġa issa, jekk illum qed nilbes ħanivvinta size medium, ħajkolli nilbes il-large. Ħajkolli nagħmel fuq xeba flus biex inbiddel il-gwardarobba għal xi ħaġa li ma rridix li huma sajtis ikbar. Tajjeb, u l-koll nafu illi jekk il-moħħna ħanejdulu all right, toqgħodx tħabber rasek, hawn soluzzjoni għax nista' nkabbar is-sizes. U mhux hekk. Issa fil-verità l-aħjar illi jekk inti rajt illi kiber sajn, tant tixtri ftit ħwejjeġ apposta biex kważi tħossok skomdu li qed tilbes dejjem l-istess ħaġa, b'tali mod li moħħok ħajajdlek jiena tal-mistħija qed nilbes dejjem l-istess. Imma inti apposta ħatażel li tilbes dawk dejjem l-istess biex il-moħħok tgħidlu malli terġa' inti tiġi medium hemm ruxmata ħwejjeġ li nista' nilbes. Dik hija waħda minn dawk illi ħadd immotivak biex hekk il-bambel irid taqal. Però li trid tagħmel fejbien ovvjament kull min qed jarana huwa li inti ssib number one xi dak l-aktar. Mela pereżempju fil-każ tagħna l-irġiel normalment fejbien tkun din nibża illi jiġri kif kien ġralu tziju pereżempju illi taħat tal-qalbu ħallina. Jiena nibża illi l-lumaw għada minix. Ja nibża li niġi biex nitla taraċ, forsi fuq dal-livell daqsxejn għas-serju, nitla taraċ u naqta nifsi għadni tan żgħir, per eżempju, jew inkella nibża illi ikolli bżonn ngħin lil xi ħadd qatt inkun nistax naqta nifsi mill-ewwel. Dawn huma affarijiet li aħna nirġieli beżżawna, ġifieri dik hija waħda minnhom. Imma mbagħad waqt li dawk ħajkunu tajbin fejbin biex nibdew, mhux se jkunu biżdejjed biex iwassluna għat-tul ta' żmien. Fil-ma sens. Jiġifieri biex aħna naslu irridu mbagħad nikkreaw affarijiet li jeċitawna. Tgħid kieku bomba, kieku pereżempju jkun il-best size small u jkolli daqqi ċatta, kieku tajjeb kieku jiena qed inġor xi ħaġa u flok ma naqta nifsi laqgħet inkun irid nieqaf naħdem għax ġismi qed jgħid li jaħdem iktar irsisti iktar. Kieku tajjeb kieku pereżempju qed nagħti l-eżempju l-itfal ukoll illi huma flok meta jkollhom idwejja jew meta jkunu vera happy flok ma jiżbugawx l-ikel jagħmlu l-isport, jagħmlu l-exercise, jiżbugaw fl-exercise. Għax imbagħad kif ngħidu anke fejn tidħol il-politika fejbien kemm darba smajniha, tkun ipokrita jekk inti tajt mod u tagħmel mod ieħor. U aħna bħala ġenituri l-istess, ma nistgħux ngħidu l-itfal, le ħieta ikollok problema mhux tpejjeb jew tixrob, mur għamel l-exercise meta inti il-verità. Allura, dik hija xi ħaġa wkoll. Ma ta' dan il-ħsieb biex dejjem jimmotivana aktar. Grazzi. Talli dan kien il-ħin Matteus biex tkun magħna żgur inkomplu nsegwuk ukoll fuq il-programm Tirum ta' Luis Tedesco anke bi-produzzjoni ta' Erika nsermula minn hawnhekk matul dan ix-xahar. Grazzi ħafna lilek Matteus u l-kumplament tal-ġurnata u long weekend. Nispera jkollok daqsxejn ta' long weekend.